Nilqgħukom għal dan l-aġġornament tal-ħamsa u nofs. Il-Kummissjoni Ewropea qed twissel il-Malta biex tirreveti l-liġijiet tagħha dwar il-mod li bihet tagħti l-kuntratti pubbliċi. Il-Kummissjoni Ewropea għeddet lill-Malta b'azzjonijiet legali quddiem il-qorti tal-ġustizzja jekk il-Gvern jibqa' ma jirrevetix il-pożizzjoni tiegħu. Il-kwistjoni hi li l-mod li bih il-Gvern qed jagħti ċerti kuntratti pubbliċi lill-Kummissjoni Ewropea qed tħoss li mhux konformi mal-istandards tad-direttiva tar-rimedji. Dal-għodu, jingħataw l-ewwel żewġ divorzji mill-qorti għawċija quddiem il-Maġistrat Joseph De Micoli. L-avukat ta' koppja minnhom Justin Caruana konfermat li l-koppja risqet applikazzjoni konġunta quddiem il-qorti tal-familja. Il-koppja kienet ilha żmien twil ma tgħix flimkien. Għaddew kważi xahrejn minn meta ġew ippubblikati r-rakkomandazzjonijiet tal-Bord ta' inkjesta dwar il-kundizzjonijiet tax-xogħol tal-care workers fl-isptarijiet u fir-residenzi tal-anzjani. Imma sal-lum il-Gvern għadu m'għamel xejn biex iwaqqaf l-irregolaritajiet li stabbilixxa dan il-Bord. Waqt konferenza tal-aħbarijiet dal-għodu l-Partit Laburista insista li l-care workers għandhom jingħataw dak li huwa tagħhom bid-dritt. Fit-2 ta' Diċembru l-MCESD ser ikun qed jiddiskuti għall-ewwel darba wara l-budget l-estensjoni tal-leave tal-maternità minkejja li huwa konxju li s'issa l-unions u l-qdiet ta' min iħaddem mhux qed jaqblu. Kien il-Ministru Tonio Fenek li fil-budget ħabbar li l-Gvern qed jistenna li jkun hemm qbil bejn l-imsieba soċjali dwar din il-kwistjoni sal-aħħar ta' din is-sena. Dan ifisser li l-imsieba soċjali ser ikollhom anqas minn xahar bil-jiem tal-festi fin-nofs biex jippruvaw jaslu għal qbil bejniethom dwar din il-kwistjoni. Studju li għamel l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juri li jekk jiżdiedu l-ġranet ta' xogħol għan-nisa l-qlieħ tal-familji Maltin jiżdied bi 18 miljun euro u l-qlieħ tal-Gvern jiżdied b'5 miljun euro. Ħareġ ukoll kif Malta hija fost l-aktar pajjiżi fl-Unjoni Ewropea fejn il-Gvern ma jipprovdix benefiċċji li mhumiex strettament finanzjarji bħal child care centers. Raġel ta' 34 sena minn Ain Sielem ġie kundannata 10 snin u nofs ħabs u immultat 23,000 euro wara li ammetta li kkultiva l-kannabis. Frejt li għamlet il-pulizija nstabu diversi pjanti li ammontaw għal kilo kannabis. Intant f'każ separat sew ċirġiel mill-Estonja ġew kundannati 14 sena ħabs wara li ammettew li traffikaw f'pajjiżna ma' 6 kili kokaina. Huma ġew arrestati fl-ajruport li snin ilu mal-wasla tagħhom minn Tripli. Biżbal fi sptar Awstraljan inqat il-fetu ta' 32 ġimgħa. L-om li kienet qed tistenna tewmin subien ġiet infurmata mit-tobba li wieħed mit-tfal għandu problemi serji f'qalbu u għalhekk ittieħdet deċiżjoni li tabort ix-xieħ. Iżda t-tobba b'mod aċċidentali tterminaw il-ħajja tat-tarbija li għadha b'saħħitha. Sfortunatament it-tewm il-marit mit ukoll. One News mill-ġdid magħkom fil-bulettin tal-aħbarijiet tas-7 u nofs.